Mario Camilleri, wieħed mill-eks-sidien tal-Caffè Premier, kiser is-silenzju tiegħu dwar il-bejħ tal-istabbiliment ewlieni lill-Gvern ċentrali. Dan f'intervista mal-Journal Times of Malta fejn iddikjara hekk: "Jien qatt ma tajt jew inkella kont mitlub nagħti donazzjonijiet lill-Partit Laburista jew xi kandidat tal-istess partit." Al-kuntrarju qal li l-unika donazzjonijiet li qatt tagħmel kienu ċekk €1000 lil Lawrence Gonzi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u ċekk ieħor €1000 lil Francis Zammid Dimek qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-sena li għaddiet. Fl-intervista Camilleri ċaħad bla riservi l-allegazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista li kien hemm xi ftehim qabel elezzjoni mal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-bejħ tal-Caffè Premier lill-Gvern. Hawn ikkonferma li huwa kellu biss żewġ laqgħat uffiċjali ma' Muscat bħala kap tal-Oppożizzjoni u hemm qatt ma semma l-Caffè Premier. B'kuntrast għal dak li ntqal mill-esponenti tal-Oppożizzjoni, Camilleri spjega kif l-uniku diskussjonijiet li qatt kellu dwar dan in-negozju qabel l-aħħar elezzjoni kien mal-eks Ministru Mario De Marco. Mill-intervista jirriżulta li De Marco waqqaf dawn id-diskussjonijiet biss għaliex l-elezzjoni ġenerali kienet wisq fil-qrib. Mitlub jikkummenta dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Joseph Muscat, Mario Camilleri għalli hu ma jistax jitqies bħala ħabib tiegħu. Iktar minn hekk żied li seħeb tiegħu fin-negozju Neville Kurmi ma kellux fiduċja f'Muscat. Sostna wkoll li ma kellu ebda ħiel min kien iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru filwaqt li qal li ma kellux relazzjoni tajba mal-Perit John Xiberras li mexxa n-negozjati għan-naħa tal-Gvern.